Kulħadd jaf li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat għal diversi snin kellu rabtiet mill-qrib mal-Azerbajġan. Issa skont dak żvelat mis-sit elettroniku Tixef News, Muscat sar membru tan-Nizani Ganjavi International Center, lobby group finanzjat mill-Gvern tal-Azerbajġan. Rabtiet ta' Muscat mal-pajjiż li klassifika ħażin fl-indiċi tal-korruzzjoni ta' Transparency International ilhom li ġew iffurmati. Lura meta Joseph Muscat kien membru parlamentari Ewropew u kien ukoll fil-Kumitat Parlamentari ta' bejn l-Unjoni Ewropea u l-Azerbajġan. L-istess sit żvela li dan il-grupp li daħal fih Joseph Muscat ġie mwaqqaf mill-mexxej tal-Azerbajġan Ilham Aliyev, l-istess Aliyev li 5 snin ilu kien mar jiltaqa' miegħu flimkien mal-eks Ministru Konrad Mizzi u dak li kien il-kap tal-komunikazzjoni ta' Muscat Kert Farrugia, illum il-kap tal-Malta Enterprise. Dakinhar tal-laqgħa ġurnalisti tal-Istazzjon Nazzjonali kif ukoll il-fotografu tad-DOI li kienu marru Baku għall-okkażjoni tħallew jistennew u baqgħu ma attendewx għal dik li ħafna jiddeskrivu laqgħa misterjuża. Fl-2012 Ilham Aliyev kien l-ewwel wieħed li ħa il-premju tal-OCCRP bħala l-persuna tas-sena għal korruzzjoni u l-kriminalità organizzata. L-istess premju ħadu wkoll Joseph Muscat ftit ta' xhur ilu. Illum Muscat huwa l-konsulent ta' Robert Abela u qed jagħti pariri lill-Prim Ministru fejn tidħol l-ekonomija. Mistoqsi ripetutament x'tip ta' gwida qed jagħti lil Robert Abela, Muscat qed jagħżel li ma jikkummentax.